Bis-saħħa ta' miżuri li qed jieħu dan il-Gvern fil-qasam tat-tisħiħ tal-relazzjonijiet ma' pajjiżi oħra u biftuħ ta' ambaxxati ġodda, kumpaniji kbar Maltin qegħdin ikunu jistgħu jiftħu jimirħu jaħdmu aktar faċli f'pajjiżi mifruxa fl-4 kontinenti minn madwar id-dinja. Iddikjara dan is-Sur Anthony Diakono, ċermen tal-Grupp MedServ li tħaddem madwar 400 impjegat fl-Amerika t'isfel, l-Amerika ta' fuq, l-Lvant Nofsani u fl-Ewropa. Il-kumpanija li topera fil-qasam taż-żejt u l-gass għandha dħul ta' aktar minn 64 miljun euro fis-sena. Għalina huwa importanti ħafna li jkollna relazzjonijiet tajbin ma' daw il-pajjiżi fejn naħdmu. Huwa ta' għajnuna kbir meta aħna nsibu ambaxxata. Immaġina tidħol ġo pajjiż regolamenti differenti u jekk inti għandek l-ambaxxata li dik diġà jkunu esperti kif għandek taħdem mal-awtoritajiet tal-pajjiż fejn aħna tħallna, dik hija ta' għajnuna immens. Is-Sur Diakono nnota li l-investiment li ser jagħmel il-Gvern biftuħ ta' ambaxxati ġodda ser iħalli impatt pożittiv fuq il-kumpaniji interessati fil-promozzjoni tal-kummerċ minn madwar id-dinja. Saħaq kif dan il-Gvern jista' jwettaq il-viżjoni tal-MedServ li tkompli tikber fl-Afrika u fil-futur qrib fl-Asja b'ambaxxati ġodda f'dawn il-pajjiżi. Fi żjara fil-faċilità tal-kumpanija f'Birżebbuġa, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Promozzjoni tal-Kummerċ Carmelo Bela fakkar kif fil-baġit tas-sena d-dieħla tħabbar li Malta ser tiftaħ rappreżentanzi diplomatiċi ġodda fl-Amerika t'isfel u f'Tokyo il-Ġappun waqt li ser issaħħaħ il-preżenza tagħha fl-Afrika t'isfel. Il-Ministru semma kif il-Gvern għandu rwol ferm importanti għas-suċċess ta' dawn il-kumpaniji li għandhom ix-xewqa li jimirħu barra minn xtutna. Il-kumpaniji ġew mejjun anki l-ewwel nett bil-viżjoni li jkollu l-Gvern u bil-ħidma tal-Gvern. Fejn aħna bħala Gvern aħna nqisu lilna nfusna bħala dak li niffaċilitaw il-proċess biex ċertu kumpaniji jidħlu f'ċertu swieq. Ġifieri li aħna tru anke l-kuntatti fuq livell ta' gvernijiet nagħtu l-opportunità u nagħmlu l-kuntatti neċessarji biex jibdew il-kumpaniji jitkellmu anki mal-counterparts tagħhom fil-pajjiż rispettiv, fil-pajjiż li jkun. U għaddikjara l-istejjer ta' suċċess bħal dik ta' MedServ iħallu effett sinifikanti fuq l-ekonomija Maltija filwaqt li afferma mill-ġdid il-viżjoni tal-Gvern li kumpaniji bbażati f'Malta għandhom jiddependi fuq rappreżentanza diplomatika li qed tespandi u li hija sensittiva għal bżonnijiet tal-komunità kummerċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.